Grazzja f'disgrazzja. Hekk ir-rabtin qammu jiddeskrivu t-traġedja li seħħet fil-ħemda tal-lejl meta sfronda parti mis-saqaf tal-Knisja qadima ta' Ġisu fir-Rabat. L-inċident li seta' kellu konsegwenzi ferm iktar serji seħħ għal ħabta tas-sija u nofs tal-4 filgħodu meta xi ġirien semgħu ħoss kbir ħireġ mill-Knisja. Bidmuħ f'għajnejh il-Patri Gwardjan Martin Koleiro irrakkonta ma' One News dak li ra quddiem għajnejh għal ħabta tas-6:45 filgħodu, meta mill-kunvent għadda biex jidħol fil-Knisja u sab ma' wiċċu xena li kexkxitu u li fi kliemu ġelitu jħossu waħdu. Passolt jiena qomt normali biex niftaħu. Naturalment ninżel fid-dlam, però ma rajt xejn u mbagħad xinxelt. Is-soltu ngħaddi minn wara l-artal biex nibda nixel għall-qoddis, nipprepara l-qoddis u kif inżilt rajt wara l-artal mimli trapp, x'ġara dalgħodu. Imbagħad inħares is-saqaf nara il-pittura mifquwa. Mbagħad ma kontx naf eżattament ġara l-arbiċċa xogħli li mbagħad laqqas l-art tal-mejda ma baqa' jidher. Hemmhekk suppost hemm art tal-mejda, għamilni xi 26 sena ilu, kollox mirdum dak il-ħin ġennint. Il-verità bdejt nagħti fuq wiċċi, ħassejtni waħda dak il-ħin. Kemm barra kif ukoll ġewwa l-Knisja bdew jinġabru bosta parruċċani u voluntiera li ta' kuljum iżuru din il-Knisja biex jisimgħu l-ewwel quddiesa. Uħud minnhom deru mbikma għax ma setgħux jifhmu x'seta' ġara. Ili fuq 50 sena niġi hawn, dejjem innatfu, nagħtu sehem nagħtu kif konna, għad kif kellna ir-restawr tagħha l-Knisja. Żbajnija għamilnija r-restawr tad-deb u saġranna jekku. Għad għandi klim xinejt xokla ħadna qasret nemmen xinġejt xindalodu ftaħt xismu l-Facebook u rajt dak il-traċedja kollha xismu qas flaħt nitkellem iżjed għax qas b'sart li se jiġri jekk nirringrazzaw l-Alla li ma waġġaħat. B'għafsa ta' qalb, Joseph Sultana, l-artist rabti li pitter il-parti tas-saqaf li sfrondat, jirrakkonta bdieqa kif 13-il sena ilu pittura oħra waqgħet u spiċċat. Fit-2004 kien hemm oħra sim li jisa li pinġejtin, pero kienet inqerdet u kienet weqet, kienet spiċċat, u il-Patri Gwardjan li hemm illum, Patri Martin Koleiro, kien qalli tidħolilha u tagħmel pittura għal-saqaf. Sultana kien wieħed minn bosta li joffrew l-għajnuna tagħhom. Jiena twilit hemmhekk fid-del tal-Knisja, jiġifieri jekk il-Patrijiet jieħdu deċiżjoni li jerġgħu jagħmlu pittura bħalma kienet, jiġifieri jien lest li nidħol għalija senza interessi u spejjeż għalija wkoll. Immedjatament kif ħarġet l-aħbar, il-Gvern offra l-appoġġ tiegħu lil din il-Knisja b'numru ta' ħaddiema u professjonisti tal-Gvern li marru fuq il-post u bdew jassistu mill-ewwel fl-evalwazzjoni tal-ħsarat. Ngħidlek hawnhekk hawn nies iħobbuna ħafna. Tiġà bdejna nsibu anke il-Prim Ministru ċempilli dalgħodu, ċempel isqof ukoll. Ġifieri minn daqshekk fiduċjużi li bħalma minna xogħlijiet fil-passat ħanamlu dil-biċċa xogħol ukoll. Mibnija fis-sena 1500 u b'estensjoni fl-1757, il-Knisja ta' Ġisu hija waħda mill-eqdem knejjes fil-Gżejjer Maltin. Inċidentalment fil-bidu tas-sena ġie inawgurat proġett ta' restawr li ma kienx jinkludi il-parti tal-koppla li sfrondat matul il-lejl. Minn din il-Knisja tiġi ċċelebrata l-festa ta' San Giuseppe u hija magħrufa wkoll għall-proċessjoni tal-Ġimgħa l-Kbira li hija fost l-eqdem f'Malta.